Rapport tal-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Standard & Poor's tefa' dawl fuq situazzjoni ekonomika ta' pajjiżna. L-imma rapport irraveda l-isfel is-saħħa ekonomika Maltija. Il-ġimgħa fil-għaxija waqt intervista li xandret fil-programm Affarijiet tagħna at the Dome, l-ekonomista Lino Spiteri qal li s-sitwazzjoni li jinsab fiha pajjiżna llum hija riżultat tan-nuqqas ta' għal tal-Gvern. Il-riżultat tan-nuqqas ta' għal tal-Gvern immexxi minn Lorenz Gonzi huwa r-riżultat tal-dejn nazzjonali li bħalu Malta qatt marat. B'risposta għal dak li qal il-Ministru Tonio Fenek li d-dejn ta' pajjiżna huwa ekwivalenti għal 70% tal-prodott gross nazzjonali, Lino Spiteri qal li r-rapport ta' Standard & Poor's juri li d-dejn huwa ta' 75% tal-prodott gross nazzjonali. U dan minn barra d-dejn tal-korporazzjonijiet f'pajjiżna. Dejn nazzjonali ta' 75% tal-prodott gross nazzjonali. Barra 19% oħra garanziji lill-korporazzjonijiet illi għandhom id-dejn. Mela qed nersqu lejn il-100 tal-prodott gross nazzjonali. B'reazzjoni għal dak li qal il-Gvern li d-downgrade ta' Standard & Poor's huwa tort tal-Oppożizzjoni għax ivvutat kontra il-budget, Lino Spiteri qal li hija biss responsabilità tal-Gvern li jara li l-budget jgħaddi. Qal li din hija prattika adottata minn kull pajjiż u għal daqstant l-Oppożizzjoni f'Malta u kollek għamlet. Spiteri qal li għal kontrarju tal-impressjoni li qed jipprova jagħti il-Gvern hija l-inċertezza illi ħoloq huwa stess illi waslet biex Standard & Poor's tirrevedi l-isfel is-saħħa ekonomika ta' pajjiżna. Tana issemma fil-rapport ta' Standard & Poor's f'kontest ta' inċertezza, iżgur ikun inċertezza, jekk baġit ma jgħaddix, ikun hemm inċertezza. Allura il-Gvern ta' ma kien jaf il-budget mhux se jgħaddi, kien qed joħloq l-inċertezza hu stess.